Is-sena 2018 qed turi prospetti sbieħ għal bosta Maltin. Dan hekk kif stħarriġ fuq ġurnal lokali juri li 52.3% tal-Maltin qed jgħidu li fl-2018 se jmorru vaganza. L-istħarriġ fil-Malta Today jirrapporta żieda ta' 4% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. L-istess tħarriġ juri kif 32% m'għandhom ebda pjanijiet għal vaganza fl-2018 u 15.5% għadhom mhux ċerti jekk hux se jmorru vaganza barra minn xtutna. L-aktar li jażlu li jsifru fl-2018 huma persuni ta' etajiet ta' bejn 18 u l-34 sena, hekk kif mit-total huma kważi 76% li qalu li se jmorru vaganza, b'56% għandhom bejn is-36 sena u l-50 sena, 38.4% bejn il-51 sena u l-65 sena u 29% għandhom minn 65 sena il fuq. Il-ġurnal irrapporta kif l-istħarriġ juri li persuni li jgħixu fir-reġjun tal-Punent li jinkludi s-Siġġiewi, ħażebbuġ, ħattart, l-Klin u r-Rabat huma l-aktar li qalu li se jsifru. Dawn huma segwiti minn persuni li jgħixu fir-reġjun li jinkludi Birkirkara, il-Gżira, il-Ħamrun, l-Imsida, ħal-Qormi u Taslima. L-inqas li qed jippjanaw safar huma dawk fir-reġjun tan-nofsinhar li jinkludi Biżebbuġa, Marsa Skala, Marsa Xlokk u l-Imqabba. Xorta waħda huma 44% li qed jippjanaw btala, għall-kuntrarju ta' 36.6% li s'issa ma ppjanaw xejn.